Vjali Re Edwardu Seba, magħruf aħjar bħala Ġnien Biskuttin li ssibu jilqek qabel tidħol il-belt għadu kemm mingħata dejra Isbaħ. Din iż-żona pedonali bis-siġar tal-pan fil-ġnub u bankijiet tal-ġebel ġiet rirranġata bħala parti mix-xogħol ta' 4 fażijiet li qed isir fid-daħla tal-belt. Din il-ħidma intensiva hija parti mill-proġett ta' tisbieħ għal daħla li tixraq lill-Belt Valletta li fi ftit xhur oħra se tassumi t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni ta' Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrinzo Azzopardi stqar li millum il-qoddim ix-xufiera ta' diversi karozzi li jifqu f'din iż-żona ser jibdew waqfu l-passiġġiera f'post aktar aċċessibbli. Fid-disinn il-ġdid peress li l-karozzi tal-linja mhux se jibqgħu fil-pjazza ta' Tritoni peress li hemmhekk se jsir spazju miftuħ u pedestrianizzat. In-nies meta jaslu bil-karozzi tal-linja se qegħdin jieqfu f'din il-parti quddiem il-Biskuttin illi issa għandha il-pavimentar finalizzat, però barra minn hekk ħsibna wkoll għal nies neqsin mid-dawl illi hemm parti speċjali fil-pavimentar illi huwa maħsub biex persuna nieqsa mid-dawl tkun tista' segwi il-marki li hemm fl-art ħalli minn hemmhekk tkun tista' jkun hemm aktar aċċessibilità. Fid-daħla tal-belt beda wkoll xogħol ta' pavimentar fi Pjazza Tritoni li ser jikkumplimenta mat-tisbieħ tal-Funtana ta' Tritoni u t-tlestija tar-restawr fid-daħla tal-belt. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni ta' Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Gino Kawki, spjega kif il-proġett qed jikkumplementa mal-bini tal-Parlament il-ġdid. Dan għaliex intużat il-ġebla Awċija, l-istess tip ta' ġebla li sar ix-xogħol biha għall-bini tal-Parlament. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li dan il-proġett ta' €10 miljun sar b'konsultazzjoni sieħa mal-partit kollha ikkonċernati. Dan fil-waqt il-Ministru għat-Turiżmu spjega l-importanza dan il-proġett utli għall-Belt Valletta. Illum qabel Notte Bjanka irnexxina niftħu l-ewwel parti tal-proġett li hija l-Biskuttin, l-entratura. Sal-aħħar tas-sena se nkunu lestejna biex ngħidlek il-pjazza ta' Bib il-Belt flimkien mal-features kollha tad-daħla tal-Bib il-Belt, inkluż il-galleriji u l-aperturi neċessarji. Dan se jassigura li se jkollna daħla mill-isbaħ għat-turisti.